Nibda biex nirringrazzja lill-tmexxija tal-General Workers Union tal-opportunità li tawni biex nintaqa' magħhom u mas-segretarji tat-taqsimiet differenti fejn tkellimna fuq l-isfidi li pajjiżna bħal pajjiżi oħrajn fl-aħħar mill-aħħar qed jiffaċċja f'dan il-perjodu, però mbagħad ikun hemm sfidi partikolari wkoll għal pajjiżna. Aħna diġà bħala gvern u bħala sħab soċjali qed nitkellmu fuq mhux biss dak li għaddej minnu bħalissa imma l-isfidi tal-futur. L-isfidi tal-futur fil-qasam tax-xogħol, fil-qasam tal-kundizzjonijiet tax-xogħol li bħala gvern kommessi li nibqgħu ntejbu u mhux biss konxi tal-futur tax-xogħol imma wkoll il-bżonnijiet l-oħra li jmorru ma' dan. Fosthom dak li qed jissejjaħ anki fil-kuntest Ewropew the right to disconnect li jfisser li filwaqt li nimbuttaw aktar u nħeġġu aktar kumpanniji li jinvestu fil-qasam diġitali li jaħdmu mhux b'mod tradizzjonali minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom imma li jistgħu jaħdmu anki b'mod remot jew mid-dar. Però fl-istess ħin irdu ndaħlu ċertu drittijiet oħrajn li jfisser li l-ħaddiem f'mument partikolari ikollu id-dritt li ma jibqax meqjus li għadu fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri bil-ekonomija diġitali u bil-teknoloġija diġitali huwa importanti wkoll li l-ħaddiem jaqta' minn fuq il-post tax-xogħol anki jekk ikun qed jaħdem mid-dar jew inkella minn xi post ieħor. U allura aħna qed inħarsu l quddiem biex tkompli din id-diskussjoni, però nkomplu wkoll din id-diskussjoni fl-isfond ta' kundizzjonijiet tal-ħaddiema u r-rispett għall bilanċ bejn ix-xogħol u bejn il-ħajja privata tagħhom.